Meta tkellem dwar l-investiment diġitali fis-settur pubbliku, il-Prim Ministru Joseph Muscat spjega l-viżjoni tal-Gvern f'dan is-settur u nota li għalkemm l-għażla li biex wieħed jinqeda jmur fid-dipartimenti u ċentri reġjonali qiegħda hemm, l-ewwel għażla għandha tkun l-applikazzjoni online. Aħna nżommu dejjem il-fallback position taċ-ċentru reġjonali għax nifhmu li jkun hawn min biex ngħidu bil-Malti ma jinqalax bil-mobile jew bil-tablet jew bil-computer illi japplika f'dan l-affarijiet. Imma dik ħatkun l-għażla ewlenija fis-snin li ġejjin li inti tapplika online għal dawn is-servizzi li jfisser li tevita l-iskariġġ, li tevita t-telf ta' ħin, m'għandekx għalfejn toqgħod tieħu ġranet jew nofsinhar off u tagħmlu x'ħin dal-affarijiet tagħmlu x'in għandek abtit inti. Il-Prim Ministru nnota li b'fondi nazzjonali u tal-Unjoni Ewropea se jiġu investiti erbgħin miljun euro fid-diġitalizzazzjoni tas-servizz pubbliku. Qal li prinċipju ewlieni se jkun li wieħed jintalab jagħti l-informazzjoni darba biss u dan se jagħmel differenza partikolari lin-negozji li spiss jilmentaw mill-mili tal-istess informazzjoni għal entitajiet differenti. Hawnhekk żvela kif war li ġiet approvata mill-Kabinett fil-jiem li ġejjin se titħabbar ir-riforma tal-liġi tal-kera u punt ewlieni fiha se jkun li kull kuntratt ta' kirja f'pajjiżna se jiġi reġistrat u dan b'sistema li se tħaddem it-teknoloġija blockchain. Issa ħankunu qegħdin nuru lin-nies il-valur miżjud ta' din it-teknoloġija f'xi ħaġa li ħajiffaċċjaw ta' kuljum. Kif dan il-kontratt li jkollhom ħajkun secured, ħajkun kontratt li ħadd ma jista' jbabas, ħajkun kontratt li tkun regolata mi ħajkollu aċċess għalih permezz ta' din it-teknoloġija. Dr. Muscat rimarka li għaddejja ħidma bla preċedent biex tonqos il-burokrazija u nota kif matul is-sena li għaddiet ġew implementati 77% tal-bidliet maħsuba biex inaqsu l-burokrazija. Bidliet li fost l-oħrajn intużaw fejn jitlu r-rapporti tal-Ombudsman u l-Awditur Ġenerali fejn il-Gvern beda jħaddem sistema li joħroġ tweġiba li fiha jispjega xi jkun sar b'reazzjoni għar-rapporti. Din hija t-tip ta' attitudni li qegħdin indaħlu u nemmen li fil-verità diħħa tkun qiegħed tagħmel differenza kbira fuq il-kontabilità u trasparenza, xi ħaġa żgħira ta' simplifikazzjoni imma li tagħmel id-differenza fil-ħajja tan-nies. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.